Il-kisbiet li għamel Gvern Laburista f'dawn l-aħħar sentejn huma biss il-bidu. Għal dan il-Prim Ministru meta fil-Most indirizza l-ewwel laqgħa tal-kampanja elettorali għal elezzjonijiet tal-kunsilli lokali. Dawn kienu l-ewwel sentejn ta' riżultati, iżda min jaħseb illi tajna dak kollu li nistgħu nagħtu ngħidlu il-kbir għadu ġej fit-3 snin li ġejjin. Il-Prim Ministru qal li dak li jmexxiju mhuwiex moviment li teraq jiġri qwejja, minflok huwa moviment li baqalu ħafna ħidma xi jwettaq. Tkellem dwar ir-roħs fit-tariffi tal-enerġija, ir-riżultati ekonomiċi pożittivi u l-għajnuna lil familji żgħażagħ, familji li ma gewdewx biss minn roħs fil-kontijiet. Minflok mill-ewwel baġġett tagħna x'għamilnielhom il dawn il-koppji tajnijhom f'idejhom 5,000 euro biex jibdew il-familja tagħhom. Żgħażagħ oħra reġgħu bdew jittamaw f'ġejjieni mill-isbaħ grazzi għall garanzija taż-żgħażagħ. Kemm ħadd pjaċir din il-ġimgħa nintaqa' ma' grupp żgħir minn dawn iż-żgħażagħ li qaluli dan kien l-ewwel ċans tagħna li nitalmu xogħol, l-ewwel ċans tagħna illi nitlu fid-dinja tax-xogħol. Fil-Mossa il-Prim Ministru tkellem fit-tul dwar ir-riformi fil-qasam soċjali, fejn fost oħrajn il-Gvern qiegħed iħares id-drittijiet tal-minoritajiet u l-persuni b'diżabilità. Il-Gvern fehem ukoll il-weġġa' ta' dawk li ma setgħux isiru ġenituri u beda jħaddem b'suċċess is-servizz tal-IVF. U x'ferħ inħossu ġo fina daqs dawk il-ġenituri meta jiġu jgħidulna li diġà bdew jitwildu l-ewwel trabi permezz ta' din l-iskema, li bdew jitwildu l-ewwel trabi li tajna ħajja ġdida lil dawn il-familji. Tkellem ukoll dwar is-suċċessi li l-Gvern kiseb fil-qasam tax-xogħol, qal li dawn ukoll juru li dan huwa Gvern li għandu pjan. Quddiem fola numeruża Joseph Muscat irrifera wkoll għar-riformi li saru biex titkattar ir-responsabbiltà politika bħal whistleblower act, it-tneħħija tal-preskrizzjoni u l-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Il-Prim Ministru sosteni fi 11 ta' April il-poplu għandu jibgħat messaġġ ċar favur politika ta' ottimiżmu li twassal għal dawn it-tip ta' riżultati. Il-mandat il-missjoni talba tiegħi lilkom huwa ikkonvinċu mqar persuna oħra biex toħroġ tivvota lil Partit Laburista, toħroġ tivvota għal dan il-moviment, toħroġ tivvota sabiex fi-11 ta' April nagħtu sinjal ieħor ċar illi verament Malta hija ottimista.